Nhar 18 ta' April tas-sena 2007, il-Quality Auditor fl-Isptar Mater Dei ħejja rapport dwar l-apparat tal-isterilizzazzjoni fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan ir-rapport tħejja wara żjara li kien għamel fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex xi żmien qabel. Jingħad li f'din iż-żjara d-Decontamination Auditor qal li sab traċċi ta' demm fis-samples kollha li ħamel l-istrumenti konnessi mal-operazzjonijiet. Wara t-testijiet li saru fuq il-livell ta' ndafa u iġene fl-apparat li jaħsel u jiddiżinfetta l-istrumenti li jintużaw fl-operazzjonijiet instab li l-livell ta' iġene u ndafa kien wieħed baxx ħafna, għalhekk huwa rrakkomanda li dan l-apparat għandu jinbidel għaliex mhux konformi mal-istandards Ewropej. Għaddew 3 snin u l-istess Quality Auditor fl-Isptar Mater Dei reġan talab iħejji rapport ieħor. Hawn ukoll huwa nnota li rakkomandazzjonijiet li kien għamel 3 snin qabel baqgħu ma ttieħdux u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ħad hemm apparat konness mal-operazzjonijiet li mhux skont l-istandards Ewropej. Huwa qal li fin-nuqqas ta' dan l-apparat li 3 snin qabel talab li għandu jitbiddel il-makkinarju li jiddiżinfetta l-istrumenti li jintużaw fl-operazzjonijiet mhux f'pożizzjoni li jiggarantixxi livelli sodisfaċenti ta' sterilizzazzjoni biex inaqqas ir-riski ta' infezzjonijiet. F'kummenti lil dan l-istazzjon li speċjalista tal-għajnejn Dr. Franco Merċi qal li l-awtoritajiet hemm bżonn li jaġixxu qabel ikun tard wisq. Dan l-apparat huwa outdated, wieħed minnhom huwa obsolete. U għalhekk biex tiġi safeguarded il-sitwazzjoni ta' sterilizzazzjoni li nkunu ċerti li l-apparat qed jiġi sterilizzat kif suppost ta' standard għoli, għalhekk hemm bżonn jinbidel biex il-proċess ikun reproducible u ikun anke reliable. Ma dan l-istazzjon huwa kritika l-istat li tħalla fih l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex in-nuqqas ta' swali għall-operazzjonijiet illi twedu baqgħu ma tlestewx flimkien ma' nuqqas ta' apparat adekwat. L-operazzjonijiet bħalissa qed isiru ġew parti mill-isptar li kienet ikkundannata u m'hemmx l-standards li huma rakkomandabbli biex topera f'dawn situazzjonijiet, jiġifieri m'hemmx laminar flow, m'hemmx ċirkolazzjoni tal-arja kif suppost biex titnaqqas ir-riskju ta' infezzjoni waqt l-operazzjonijiet.